Ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Ewropew tal-Istatistika jikkonfermaw li għal xahar ieħor l-inflazzjoni f'pajjiżna baqgħet ogħla mill-medja taż-żona euro. Fi kliem sempliċi l-għoli tal-ħajja u l-prezzijiet f'Malta huma ferm aktar għoljin mill-bqija tal-pajjiżi Ewropej. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li f'pajjiżna l-għoli tal-ħajja l-Ottubru kien fil-livell ta' 4.3%, dan meta l-medja taż-żona euro kienet 2.9%. Pajjiżi bħall-Irlanda, l-Greċja, Spanja, l-Italja, Ċipru, l-Latvja u l-Litwanja għandhom pis tal-għoli tal-ħajja li huwa ferm inqas minn dak li qed iġorru l-familji Maltin u Għawċin. Dan meta l-maġġoranza ta' dawn il-pajjiżi qed jesperjenzaw id-daqqa tal-impatt tal-prezzijiet tal-enerġija u allura suppost ir-rata tal-inflazzjoni tkun ferm ogħla minn Malta. Konferma oħra tal-falliment tal-Gvern huma ċifri li jirrigwardjaw il-Belġju u l-Olanda, fejn f'dawn il-pajjiżi kien hemm saħansitra roħs fil-prezzijiet, riżultat tal-istrateġiji eċċellenti li adottaw il-gvernijiet rispettivi.